جبارتنا فlimkien mulej kelmtek imqazza talb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj fejn hemm l-imħabba fejn hemm il-għaqda hemm tamarin tmulej hemm jintejx Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal l-erwieħ tal-familja Galja. Illum ukoll hija data għażiża għal dan is-santwarju għaliex taħbat it-98 anniversarju mill-mewt ta' Carmine Grima. Propju is-sibt li ġej niċċelebraw il-100 sena mit-tqejjed tal-ewwel ġebla ta' dan is-santwarju. Carmine Grima kienet preżenti għal dik iċ-ċeremonja. Imbagħad sentejn wara hija marret tiltaqa' mal-mulej fis-santwarju etern tas-sema. Jew għalik ħuti inkomplu din il-mixja tagħna ta' talb ta' stennija għad-don tal-Ispirtu ta' Alla fina. U fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Tiġi fuqna mulej il-qawwa tal-Ispirtu Santu ħalli tenna nħarsu r-rieda tiegħek bil-fedeltà kollha ta' qalbna u nfittxu nagħmlu kull ma trid int billi ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollo kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu fejn sab xi dixxiepli u staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta emmintu? Iżda huma weġbuh: le, anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'magħmudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-magħmudija ta' Ġwanni, weġbuh huma. Imbagħad Pawlu qalilhom: Ġwanni għammed bil-ilma tal-magħmudija tal-indiema, imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu Kristu. X'insemmu dan tagħmdu fl-isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu edilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna u jħabbru. Kollox kienu madwar 12 ir-raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga jitkellem biqlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Ngħidu flimkien: slaten tal-art għannu lil Alla. Slaten tal-art għannu lil Alla. Iqimu Alla, jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh, bħalma d-doħħan mar-rieħ jinxteret,
bħalma jdub ix-xama quddiem in-nar, hekk jinqerdu l-ħżiena quddiem Alla. Slaten tal-art għannu lil Alla. Imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lil Alla, faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemhom. Slaten tal-art għannu lil Alla. Missier l-iltima u d-difensur tar-romol, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti id-dar lil dawk li huma weħidhom u lil ħabsin bir-riesq joħroġhom. Slaten tal-art għannu lil Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, id-dixxipli qalu lil Ġesu, ara, issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tixbija ma inti tgħid. Issa nafu li inti taf kollox u m'għandekx bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li inti ħriġt mingħand Alla. Weġibhom Ġesu, temnu issa? Ara, għad tiġi s-sija u ġa waslet, meta tixterdu kull wieħed lejn darkom u lili tħalluni waħdi. Iżda waħdi minniex għax il-missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ għedtolkom ħalli bija ikolkom isliem. Fid-dinja dbatu ikolkom, iżda għamlu il-qalb, jiena irbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hawnhekk Ġesu id-dixxipli tiegħu ikellimhom bejn id-dinja u l-fidi fih. U stess jgħidilhom li meta d-dinja sejra tipprova teqirdu, u hawnhekk qiegħed jitkellem għal passjoni tiegħu, huma sejrin jinxterdu u jħalluh waħdu. Ikompli jgħidilhom li d-dinja ħatkompli tħabbathom u jgħidilhom ċarru tont, fid-dinja dbatu jkollkom. Imma mbagħad jgħidilhom jien għedtilkom dan biex ikollkom isliem. Jien irbaħt id-dinja. U hawnhekk Ġesu qiegħed jurina xi tfisser tirbaħ id-dinja. U x'inhu l-għerq tad-dinja? Il-pjan tad-dinja. Il-pjan tad-dinja permezz tal-persekuzzjonijiet, permezz tal-ġrajiet li ngħaddu minnhom, permezz tal-mumenti ta' diffikultà, mumenti ta' dbatija, il-għan huwa wieħed li lili u lilek dbedna minn Kristu. Tinxterdu. Għal San Ġwan tinxteret ifisser u tmur lura lejn darek, ifisser terġa' tibda tgħix bħalli kieku inti bniedem li m'għandekx fidi falla. Għalhekk eżjes għandna bżonn l-Ispirtu ta' Alla biex meta id-dinja tħabbatna, tippersegwitana, tipprova tbedna mill-mulej, tipprova iddaħħal fid-dubju il-fidi tiegħi falla, l-Ispirtu ta' Alla iressaqni lejn Alla.
iżomm fija ħajja il-fidi tiegħi fih. Ejjew għalhekk nitolbu l-Ispirtu Santu illum biex lilna li tagħna l-qawwa permezz tal-magħmudija kif rajna jagħmel San Pawl illum fl-Atti tal-Apostli li mal-magħmudija jagħti il dak it-12 raġel il-qawwa tal-Ispirtu biex jarfu lil Ġesu, lilna wkoll l-Ispirtu ta' Alla ma jħalli qatt li l-għajnejn tal-fidi tagħna jittapnu milli jiltaqgħu mal-preżenza ta' Alla kuljum f'din il-ħajja umana tagħna. Inresqu t-talbit tagħna lil Alla l-Missier. Nitolbuk mulej għal dawk il-persuni li jirċivew id-don tal-magħmudija. Għalina l-koll biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu aħna ngħixu dak li jirċivejna fil-magħmudija. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li jinsabu imtaqla, ippersegwitati, majra, li qegħdin mumenti taqtih il-qalb għax id-dinja trid bedhom minnek mulej. Għatihom l-Ispirtu tiegħek biex iżommu sħaħ fil-fidi tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija kif għamilt lil Karni Grima fejn sejjaħtilha Ommok Marija sejħitilha biex tiġi tqimek. Hekk ukoll aħna nisimgħu din is-sejħa tagħha u hawnhekk ukoll insibu ilena u l-paċi ta' qalbna għax din hija id-dar tiegħek mulej, il-post li mkien qaddis fejn nistgħu niltaqgħu miegħek. Nitolbu. Kompli mulej ixħed ħarsa ta' mħabba u ħniena fuq il-familji kollha tagħna. Qaddishom. Għamel li l-familji tagħna jkunu bennina ta' qatt ta' vokazzjonijiet. Nitolbu. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna lilna li sejjaħtilna biex inkunu dix-xibli tiegħek. Għenna int biex inkomplu fil-mixja tagħna wara ibnek Ġesu. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idej is-sagrifiċċju. Għatti fi glori ta' ismu għatti ġittana tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sagrifiċċju bla teba li sejrin nofrulek isaffina minn ħtijietna u jqawwina bil-grazzja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U wara li qam mill-imwiet
wera lilu nnifsu bid-djar lid-dixxiepli kollha tiegħu u qudiemhom tela' is-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha imtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla għeda itennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi.
la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija esliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Spiritu Addis tal-mulej, dawa lil-muħna, lil-qalbna bizmi, kuna lina s-ser, milja ta' kull fer, għawi lil-ruħna Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbin, ġeddet wiċċi l-ard fejja minna l-mard, fejja ħina Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej, biex kif għarraftu il-misteri tas-sema, hekk ukoll dbedu mill-modi tiegħu u timlieħ b'ħajja ġdida bi Kristu Siedna. Kif qedtilkom fil-bidu tal-Qudiesa, illum jaħbad it-98 anniversarju mill-mewt ta' Karni Grima. Ix-xebba li qiegħda mitfuna hawnhekk f'dan is-santwarju li semet il-leħen ta' Marija tistedinna biex tgħid 3 avamarijiet fġieħ it-3 ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabar qabel ma ġien molli lejn is-sema.
Dan huwa messaġġ importanti għalina. Il-Verġni Marija kienet maquda ma' Kristu ħajjita kollha. U għax baqgħet maquda ma' Kristu, hija wkoll tiġi mollija fil-glorja tas-sema biex tkun għalina xbija ta' dak li jagħti seħħ fina. Walhekk ejjew aħna wkoll bħal Karni Grima nobdu din is-sejħa ta' Omna Marija u ngħidu flimkien, anzi nħeġġiġkom biex dawn it-tliet avamerijiet tgħiduhom ta' kuljum, ma ninsewhomx. Għax kull meta ngħiduhom aħna għandna niftakru li l-ħajja tagħna mhijiex mixja lejn qabar imma hija mixja lejn il-ħajja eterna. U dan grazzi mhux għal qawwa tagħna imma għall-imħabba ta' Alla lejna. Grazzi għal mewt u l-qawmien ta' Kristu xost li tagħna l-Ispirtu tiegħu, l-Ispirtu tal-ħajja ta' dejjem. U għalhekk ejjew nitolbu u ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inkomplu ngħixu fil-paċi u l-imħabba ta' Alla.